F'Mejju tas-sena d-dieħla l-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta se twaqqaf ir-rotta diretta lejn il-Belt ta' Manchester. Destinazzjoni li anke jekk popolari fost id-dilettanti sportivi Maltin qed tkun ta' żvantaġġ finanzjarju għall-linja nazzjonali tal-ajru. Dwar dan tkellimna mal-aġent kap eżekuttiv tal-Air Malta, Joseph Gallia. Ir-rotta ta' Manchester bin-natura tar-rotta innifisha u n-natura tal-passiġġieri hija rotta li ilha titlef il-flus għall-Air Malta għal snin twal. L-ewwel nett inti għandek rotta li twila, meta rotta twila ovvjament għandek spejjeż ikbar, spejjeż ta' fuel, l-ajruplan huwa utilizzat għal sigħat itwal ma jistax tuża fuq affarijiet oħra. Apparti minn hekk ir-reġjun ta' Manchester huwa reġjun li l-passiġġieri nġorru huma ġeneralment holiday makers. Nies li l-budget tagħhom huwa ħafna drabi limitat, m'għandekx business travel bħalma forsi jkollok postijiet oħra bħal Londra fejn għandek mix tajba bej business travel u nies li qegħdin fuq vaganza. Minkejja dan Gallia spjegalna kif it-tmiem tal-Air Malta minn Manchester se jfisser aktar frekwenza fi bliet oħra Ewropej. L-Air Malta, il-frekwenzi kun nużaw fuq Manchester, il-wet nużawhom fuq rotot oħrajn li irrendu kemm iktar passiġġieri kif ukoll forsi performance aħjar iktar profitti għall-Air Malta. Eżempju, ir-rotta ta' Munich li konna qed noperaw 8 darbit fil-ġimgħa, issa tibda topera darbtej kuljum. Jifieri il-Maltin għandhom iċ-ċans li jmorru Munich filgħodu jew għandhom iċ-ċans li jmorru Munich wara nofsinhar. Issa tagħmel anke tagħmel day trip Munich illum. Munich hija rotta li s'issa baqa' trendi riżultat pożittiv għall-Air Malta, hija rotta li konna numru ta' passiġġieri sodisfanti li jista' wkoll jgħin it-turiżmu f'Malta. Għandna rotot oħrajn bħal Ruma li ħaribda ntiegħu darbtej kuljum, għandek rotot bħal Brussell li hija ħafna popolari għal Maltin. Deċiżjoni bħal din tista' tnissel inċertezza fost dawk li diġà bbukjaw il-btala tagħhom. Għaldaqstant staqsejna x'passi se jittieħdu f'dawn il-każi. Aħna obbligati bil-regolamenti li hemm u obbligati moralment ukoll li nsibu alternattivi għal dal-passiġġieri. Sa forsi min ma jixtieqx l-alternattiva, x'aħna forsi nofrulu titjira Manchester sa Londra mill-Londra għal Malta jippreferi jmur dirett, dak il-passiġġier jista' jieħu refund totali tal-flus li jkun ġeħallas u jista' jibbukja minn airlines oħrajn. Jiġri aħna nieħdu ħsieb kull passiġġier li bbukja kull aġent li vjaġġar li forsi kellu grupp pjana tal-Manchester insibulu alternattivi sodisfiċanti għalih u għall-klijenti tiegħu.